L-awtoritajiet tas-saħħa ħabbru dan is-sajf il-festi tradizzjonali jittellaw f'kull belt u raħal fil-Gżejjer Maltin u Għawċin mhux se jsiru minħabba l-pandemija tal-COVID-19. Waqt il-bulletin mediku tal-ħunnar ta' ġimgħa, is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gawci, spjegat li l-festi esterni huma sitwazzjoni fejn jinġabru l-masses. Aċċenat li pajjiżna li tibqa' kawt u attivitajiet tal-massa huma sors prinċipali għat-tixjid tal-virus. Festi bħalma diġa konna fżajna, aħna għadna qegħdin fil-fażi tal-pandemija, qegħdin fis-sitwazzjoni li qegħdin kemm mezzi ta' mitigazzjoni kif ukoll bil-ammont ta' persuni li qegħdin jitlaqmu. U allura naraw li m'hemmx post tal fejn ikun hemm mass activities għaliex hemmhekk inti tkun qed iġib persuni li jkunu qrib ta' xulxin u allura inti hemmhekk tkun tista' żżid ir-riskju. Wara li tkellmet il-Professur Gawci, il-Kurja ħarġet stqarrija fejn qalet li l-festi reliġjużi fil-knejjes, jiġifieri l-festi ta' ġewwa, se jsiru b'konformità mal-miżuri tal-awtoritajiet tas-saħħa. Il-Kurja spjegat li l-proċessjonijiet tal-festi li jistgħu jsiru biss jekk l-awtoritajiet tas-saħħa jawtorizzawhom bħala attivitajiet permessi. Intant, ma' dan l-istazzjon tkellem l-assistent segretarju tas-sezzjoni żgħażagħ fih dan l-Għaqda Każin Banda San Filip, Filip Edric Zammit. Zammit spjega li għalkemm hija weġa ta' qalb li mhux se jkun jista' jgawdi l-festa kif normalment igawdiha, jemmen li din kienet l-aħjar deċiżjoni biex kompli tiġi mrażna l-imxija darba l dejjem. Zammit esprima sodisfazzjon li għalkemm il-festi brjużi tas-sajf ġew imħassra, il-każini tal-Banet Maltin u Għawċin irċevew għajnuna finanzjarja mill-Gvern biex tittafa' d-daqqa tal-pandemija. Kienet waħda ta' sosten u lilna żammitna tatna raġġ ta' tama sabiex inkomplu naħdmu kif nistgħu għal-festi futuri. Dawk dawn iż-żminijiet tal-festi jkunu jistennew ta' kull sena, ikollhom jistennew sena oħra, bit-tama li dan iż-żmien jgħaddi u l-ġimgħa tal-festa tasal biex tiġi mfakra l-festa tal-qaddis tar-raħal bil-ħoss tal-banda jakkumpanja l-vara.